L-ispiżjar Joe Camilleri serva ta' segretarju privat tal-Perit Mintov bejn l-1971 u l-1979. Mintov kien talbu jokkupa din il-kariga wara li kien ħadem sew fil-qrib tiegħu meta kien serva ta' segretarju internazzjonali tal-Partit Laburista. Il-ħbiberija bejn l-ispiżjar Camilleri u l-Perit Mintov ma waqfitx mal-moment li Camilleri ma baqax jokkupa l-kariga ta' segretarju privat tiegħu. Jiena l-affarijiet tal-mewt tiegħu ma ħadtix bi kbira. Tgħidli għaliex ma ħadtix bi kbira. Jiena kont viċin tiegħu tul dan iż-żmien kollu. Ma jfissirx li meta spiċċajt mill-segretarju privat jien kont nqtajt għal kollox. Jiena bqajt ħabib tiegħu personali, kont immur narah kull ġimgħa darba darbtejn, konna nitkellmu, nżommlu kumpanija meta kien ikun waħdu, sakemm ġew it-tfal tiegħu u ħadu over. Imma jien kont insegwi kollox dak li kien jiġri f'saħħtu u meta rajtu sejjer lura dan l-aħħar kont qed nistenna li the end was very near li wasal fl-aħħar tiegħu. Fost l-aktar episodji importanti li Joe Camilleri jiftakar hemm in-negozjati mal-Knisja Maltija u fuq kollox in-negozjati mal-Gvern Ingliż meta għallaqat ħafna drabi kienu jkun hemm Dom Mintov u bħala segretarju privat u l-Avukat Ġenerali Edgar Mizzi. Imma l-iktar ħaġa li kienet li tinfluwenzak u li kienet impressjona kienet waqt il-negozjati li kien ikollu mal-Gvern Ingliż u mal-gvernijiet l-oħrajn, inkluż in-NATO, kemm kien ikun b'saħħtu, kemm kien jirraġuna u kemm kien iżomm l-argument ikun jitkellem u ikun jitkellem. L-ispiżjar Camilleri laqgħat ta' ħin twil mal-Perit Mintov jitkellem dwar il-karattru li kellu. Sakemm tidrah istejt li huwa karattru uniku. Meta tidrah huwa karattru bħal ħadd ieħor li kollu l-ups and downs tiegħu, jaf jgħajjat u jaf iżiel, jaf jirraġuna jaf ma jtikx ċans, imma dejjem issib il-mezz kif timxi miegħu. Fil-memorji ta' Joe Camilleri sfortunatament m'hemmx biss momenti glorjużi, imma wkoll momenti korroħ. Apparti it-teddid li konna nirċievu kontinwament Malta b'littri anonimi, telefonati anonimi, teddid ta' bombi, teddid ta' sparar, speċjalment il-Perit li kien jiġibhomna littri u ma nistgħux nfittxu jew naqdu minn kienet jibgħatu. Għalkemm ħafna drabi dan it-teddid kien fieraħ, kien hemm okkażjonijiet fejn Dom Mintov bħala Prim Ministru kien espost tal-periklu reali. Ma darba minnhom ma kienx qatta miġnun għax kien hemm wieħed ġie sabbat ir-revolver fuq id-desk tiegħi u rrid jidħol għalih. Ma kienx qatta miġnun u jur li twarrabhom kienu għatti veru, mbagħad daħlu l-pulizija.